Imma jekk saqsini li xirrit għat-tfal tiegħi, jiena wkoll santik risposta egoista. Jiena ma rridx gratitudni għal materjalità sakemm il-bżonnijiet tagħhom ma sadisfatti u allura fil-hierarchy of needs speċi. Moqdija. Għandhom skola tajba, li għandhom bżonn għandhom computer, PlayStation, etc. Jien l-rrit għal gratification tiegħi hija l-ammirazzjoni tagħhom. I want to earn their admiration. Jien irrid inkun il-papa illi mhux nkun hero għal xejn hu ġifieri. Mhux se nerbaħ medalji olimpiċi, mhux sa nkun rockstar, mhux sa nkun xi avukat prima x'qasin avukat. Nixtieq li nkun eċċellenti f'xi ħaġa. Nixtieq u jekk ħanajdu kollox għax jiena missieri ġifieri, s-subin tiegħi nħobbhom ħafna, però it-tifla żgħira, jekk it-tifla żgħira naf li tkun fl-udjenza bad qed nagħmel meeting protesta l-belt u hemm ħafna nies u qed nitkellem u qed ngħajjed, eċetera, eċetera. F'moħħi tkun hemm li tajt li tiftakar li kienet hemm u li tajt il-pameġ ħaġa sew. Ġifieri anki jien, ma rridx nagħti l-impressjoni li this is selfless, hemm gratification fiha. Il-ġit li tagħti l-ħaddieħor huwa eżerċizzju ta' egoizmu. Jien naqbel biha speċa hemm ħafna sfumaturi fej jispeċa aħna qegħdin ġo Venn diagram iċ-ċirku tiegħek u ċ-ċirku tiegħi jisporġu ħafna fuq xulxin. Naħseb l-ikbar kompliment li qatt tista' tagħti. Le ma huwa ġenwin ġifieri. Din it-tama li t-tfal tiegħi jikbru jgħidu alla missieri ma laqx għalqu men. Missieri fucking stood for something, he wasn't a fucking, he was no one's pussy, and that is for me, biex jina ħares lej missieri u minn kajja li jgħid ħafna xati kultan, biex nammiraħ għal-fat li missieri naf li kemm il-darba kellu l-opportunità li jalaħal u jaġevola imma għatmaħada men, għatmaħada. Issa biex tifimni iktar. Immaġina jkollok dil-konverzazzjoni mhux miegħi, jew ma' tfal tiegħi. Immaġina jkollok dil-konverzazzjoni ma' tfal ta' Defni. U ġieli kelli. U għajdli min sa jkun li ma jitlaqx kollox biex jgħid dil-inġustizzja jekk hemm xi ħaġa nista' nagħmlu xi nindirizza, se nindirizza. Biex hija l-agħar inġustizzja possibbli. Mbagħad fuq bnatna iktar wiesa li nixtieq ukoll din doms li biex nartikola li nifsi ma vera sempliċi fil-fatt ma nafx għalfejn li nixtieq nagħti l-biċċa tiegħi biex is-soċjetà tinċentiva lil minu immotivat li jkun xi xorta ta' kontribut mhux lil ħallil. Però skaratterizzati bħala l-edewa tal-poplu. Narrativa fucking perikolosa. Dik id-diffikultà tagħha. Ġifieri jiena niffiċerja fuq il-One Television. Ma noċ ta' però meta jpoġġuha fuq Facebook mbagħad titla' fuq tiegħek, il-Facebook jgħidlek qed tissemma speċi. Jien naf 4-5 darbit fix-xahar. U biex jgħidu, mhux biex jgħidu x'att. Biex niġi cartoon figure. Jien waħda mill-iktar li ħadd hija. Għax nieħoli, min jaħseb illi min sa jiġi jgħidlek hawn. Jien ma ninkettx ma nagħtix każ ta' jien ninkett, biex inkunu ċari. Le, jien ninkett u nieħolija. Ġifieri. Kien hawn preżentatur ta' sensiela ta' programmi tal-BBC jagħmel travelogues da. U għamil travelog fuq il-Mediterran u għamil l-ewwel 10 minuti ta' sensiela kienet fuq Malta. U jien kont il-host tiegħu waqt li kien Malta da. U ħadtu jara l-birgu, s-sabiħ u hekk, eċetera. Però ħadtu l-bidnija. Għatlu di Malta wkoll. Għatlu għara kemm isabiħa. Għara il-vallata kemm isabiħa. Għatlu hawnhekk ilu sena u nofs, kien jisu Bejrut. Għatlu f'dil-ġenna tajru mara. Għatlu x'kienet ġurnalista. U Super One il-feature screenshot tiegħi il-bidnija nurieħ taħt il-headline Manuel Delija jmexxi kampanja kontra Malta fuq il-BBC.
U għal-kem mux wieħed ġifiri jenna l-besta kavalliru bis-salib ta' Malta jħabbat sidru xejr il-bandira, mux wieħed minn dawk. Pero nħossa meta tgħid li traditur. U l-effett intenzjonat ta' min jagħmilha dik. U li jgħidlek, darba di ma nagħmilix. Superman jerġgħu jgħidu ili. U jikdeb min jgħidlek li jridu ma jridx, ma jaħsibx dik il-ħaġa. Le l-konsiderazzjoni tagħmilha u lejn. Jikdeb min jgħidlek illi ma jridx jiġġieled kuljum biex ma jċensurax lilu nnifsu. U minix kapaċi naħlef minkejja l-intenzjonijiet tiegħi illi qatt ma ċensurajt lili nnifsi, li qatt ma żammejt lura xatt min jaf kemm ituni fuq għadi. Mhux għax m'għandix raġun. Imma għax nibża. Ġviri, għax mbagħad tibda bl-iskreditazzjoni, immedjatament tingħat dil-ħaġa, tiskanta u titnixxef kemm hawn nies li kapaċi jirrepetu, ġifieri l-metodoloġija Goebbelsiana ta' din il-ħaġa sakemm issir verità. Sakemm issir fuq il-sin kulħadd. U mbagħad meta tisħon, ġifieri jien kont tifla ta' 8 snin fidi. Xaħat jgħarni fi triq. Il-mara tiegħi f'jum ir-Repubblika f'nofs il-Christmas shopping fit-13 ta' Diċembru, f'nofs sadarjali. Tnejn min-nies jgħidu hekk. Marru fuq għajtu daqtejn, itajru la t-telefon. Qudiem il-bini tal-qorti. B'mijiet ta' nisa ħarsu. Bikkem it-tifel tagħha. Ġifieri, tqum fil-ħodu tajt, imma ma rix medalja li qed nagħmel, mhux qed nippretendi premju. Ma ħaqniek jien. Ġifieri, li jien sirt ladu, sirt traditur, illi jien sirt qed nagħmel ħsara lill-Ajri, mentri jien dak li qed nagħmel għalmenu l-intenzjoni tiegħu li nagħmel ġid lill-Ajri.